Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg indirizza attività politika fir-Rabat Għawdex li fiha spjega d-diskussjonijiet dwar ħonduq ir-Rumien tul is-snin mal-Prim Ministru Robert Abela. Bil-messaġġ tiegħu kien wieħed ċar li llum ħondoq huwa salvat u għal dan ta' ħajr lill-Prim Ministru li żamm kemmtu. Grazzi għan-nom tal-Qalin, tal-Awċin u tal-Maltin kollha. Għaliex żammejt il-weda tiegħek, illum mhux qed nidher quddiemek sabiex nitolbok ma tħallix il-qerda ta' Ħondoq, imma biex nirringrazzjak tal-li żammejt kelmtek. Buttigieg fakkar kif tul dawn l-aħħar 22 sena fil-ġlieda tagħna favur Ħondoq, il-Partit Laburista kellu pożizzjoni konsistenti fejn wera rieda soda li jsalva lil Ħondoq. Fakkar kif l-inkwiet beda fl-2002 meta saret talba lill-Kunsill Lokali biex l-art ta' Ħondoq tingħata lill-iżviluppaturi. Illum ngħid dak li kien ilu jgħid lill-Prim Ministru tagħna kif jinqata' l-każ fil-qorti se nibgħat għalik. Anke hemm żamm kentu mal-ewwel. Għaliex dan is-sajf ġejt f'Kastilja f'laqgħa miegħek u flimkien tħaddidna dwar il-futur ta' Ħondoq. Minnu fih inti tellajt din it-tema f'kabinett dwar strateġija li tagħti ċertezza u serħan il-moħħ lil Ħondoq m'għandux jiġi żviluppat. Blajta ta' Viva Ħondoq Buttigieg temm il-diskors tiegħu. Indirizza wkoll l-attività politika Gismond Bonello, ex-President tal-Union ħaddiema Muqudin, li tkellem dwar kif il-prinċipji tiegħu favur il-ħaddiema huma dawk li wasluh biex jinvolvi ruħu fil-Moviment Laburista. Elenka d-deċiżjonijiet tal-Gvern immexxi mill-Partit Laburista u minn Robert Abela favur il-ħaddiema u saħaq li dan waslu biex jikkontribwixxi iktar għal pajjiżna u biex saħansitra jkun kandidat għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena d-dieħla.